2 ta' Ottubru l-Anġli Kustodji imqazza. Il-Knisja tallimna li l-Anġli kienu l-ewwel ħolqien ta' Alla, kreaturi spiritwali, bi spiritu safi, bla ġisem u ferm aktar superjuri mill-bnedmin fid-doni naturali. Kemm l-Antik u kemm il-Ġdid Testament jagħtuna ħjiel li kull bniedem li jidħol f'din id-dinja Alla jassenjalu anġlu kustodju biex jieħu ħsiebu. F'Salm 91 vers 11 insibu u jibatlek l-anġli tiegħu u jħarsuk fi triqatek kollha. Ġesu f'Mattew kapitlu 18 vers 10 jgħid hekk. Ġesu sejjaħ ħdejh tifel ċkejken u wissiena biex ma nagħtuhx eżempju ħażin għaliex l-anġli tagħhom, ġifieri l-anġli tat-tfal ċkejknin, jitolbu ħaq minn Alla skont minn min jiskandalizzhom. Imisna kuljum preċett nirringrazzjaw lill-anġli kustodji tagħna u nitolbuhom ħalli jkomplu jgħinuna m'għandniex noqsu nagħmlu hekk mod speċjali llum. L-art nisranija, pittura u skultura tagħti lill-anġli sura ta' bniedem biex turina li huma jieħdu ħsieb lil magħżulin, ġwiena biex bihom iħarsuna mill-perikli, inċensier skont il-kliem tal-Apokalissi, iż-żożija biex tfissilna iż-żożija eterna tal-ġenna u libsa bajda simbolu tas-safa. L-ewwel approvazzjoni tal-festa tal-Anġli Kustodji għal Spanja biss saret mill-Papa Pawlu V, mitlub minn Ferdinandu tal-Awstrija, għamel festa obbligatorja għall-Imperu kollu u libera għal barra mill-Imperu. Qed nitkellmu fuq is-sena 1608. Fl-aħħar il-Papa Klement X estenda il-festa bħala obbligu għad-dinja kollha u iffissa għall-ewwel jum liberu wara l-festa ta' San Mikil li jaħbad illum. Il-jum 13 olla l-festa billi għamilha doppju maġġuri. It-talba magħrufa ta' Aniele Dei qui kudos me mie x'aktar ġejja minn Reginald ta' Canterbury li għex fis-seklu 12. Fil-Katekiżmu tal-Knisja Kattolika insibu dan: l-eżistenza ta' ħlejjaq spiritwali mingħajr ġisem li l-Iskrittura mqazza is-soltu ssejjaħ anġli, i-verità tal-fidi, ix-xhieda tal-Iskrittura iċara daqskemm hi unanimi it-tradizzjoni. U dan li ġej huwa qari mid-diskorsi ta' San Bernard Abbati. L-anġli tiegħu hu jibatlek u jħarsuk fi triqatek kollha. Kelma bħal din kemm għandha tnissillek rispett, tħeġġek bl-imħabba u timlik bil-fiduċja. Bir-rispett għax dawn l-anġli dejjem issibhom ma' ġenbek, bil-imħabba għax iridulek il-ġid u bil-fiduċja għax iħarsuk tajjeb. Huma qegħdin hawn għalik, mhux biss miegħek iżda wkoll minħabba fik. Qegħdin hawn għall-ħarsien tiegħek, qegħdin hawn għall-ġid tiegħek. Tassew kien Alla li ordnalhom biex jagħmlu dan, iżda huma qobdew b'imħabba kbira u ġew jieqfu magħna fi ħtiġijietna u għalhekk ma nistgħux ma nkunux nafuhulhom. Inħobbuhom mela u nurruhom qalbna lil dawn l-assisa kbar tagħna, inroddulhom imħabba b'imħabba u nagħtuhom il-ġieħ kollu li nistgħu u li jmissna nagħtuhom. Iżda l-imħabba kollha tagħna u l-ġieħ għandna nrodduhom lil Alla, għax huwa Alla li sew lilhom sew lilna jagħtina l-ħila kollha biex nistgħu nħobbu u biex jistħoqilna ninħabbu. Għalkemm għadna qisna tfal, għalkemm għatanna qudiemna triq twila u mhux biss twila imma wkoll imwera ħafna, madankollu x'għandna x'nibżgħu taħt l-assisa bħal dawn. La ħadd jista' jelibhom u lanqas iqarraq bihom
u wisq inqas nistgħu nqarqu bina dawn li jħarsuna fi triqatna kollha. Huma fidili, bil-għaqal, qawwija, x'irridu nibżgħu. Mela jew nimxu warahom u ninaqdu magħhom u żgur nagħmlu għaddel ta' dak li jista' kollox. U inti tirringrazzjah lil Alla u lill-anġlu tiegħek ta' din l-għajnuna imprezzabbli hekk li m'inti se taffaċċja l-ebda ċirkustanza qiebsa waħdek. Tikkomunika mal-anġlu tiegħek mod speċjali bit-talba li probabbli tallimt fil-katekiżmu meta kont għadek żgħir jew żgħira. Issejjaħlu f'mumenti fejn tħoss li qiegħed jew qiegħda fil-periklu tal-ġisem u b'mod speċjali tar-ruħ. Tgħallem lil uliedek jekk għandek biex jitolbuh spiss ħalli jkunu imħarsa minn kull periklu. Din ġejja hija talba popolari lill-Anġlu Kustodju. Anġlu tal-Alla li fit-tjubija tiegħu Alla tani biex tħarisni, dawwalli moħħi, ħarisni, żommni u mexxini f'dan il-jum ammen. U din talba mill-liturġija tas-sigħat u Alla bi provvidenza tal-għaġeb int jogħġbok tibatilna l-anġli qaddisa tiegħek biex iħarsuna fi triqatna kollha. Fiċ-ċokun tagħna nitolbuk li iżżommna dejjem taħt il-ħarsien tagħhom ħalli nissieħbu magħhom fil-għena tas-sema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.